Il-Partit Nazzjonalista baqa' juri kemm huwa kontra il-ftehim li bih l-art fiż-Żonqor se tingħata lura lill-poplu Malti. F'konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa wara nofsinhar, il-Partit Nazzjonalista rriafferma l-vot tiegħu kontra li jiġi ffirmat ftehim li bih l-art tingħata lura lin-nies, tibqa' barra miż-żona tal-iżvilupp u tkun parti mill-Park Nazzjonali tal-Imwadar Futiline. Permezz tad-deputati tiegħu, il-Partit Nazzjonalista tenna li l-Gvern għandu jieħu lura din l-art mingħajr ftehim u negozjati mal-Università Amerikana f'Malta, l-AUM. Dan minkejja li ma nkissru l-ebda obbligi kontrattwali mill-AUM kif anke rrimarkaw rapporti minn midja indipendenti. Mistoqsija propju dwar dan, id-deputata nazzjonalista Rebecca Cilja deret skomda għall-aħħar u biex tipprova taħrab din il-mistoqsija qalet li kien hemm midja indipendenti li fil-fatt qalu li kien hemm ksur fil-obbligi kontrattwali mill-AUM. Madankollu meta saret ilha mistoqsija biex tidentifika dawn ir-rapporti hija ma tatx risposta. Rapport indipendenti qed jgħidu li ma nkixrux kondizzjonijiet. U hemm rapporti indipendenti oħra. Li huma? Hemm gazzetti indipendenti oħra Li huma? qalu dawn l-affarijiet. Li huma? Nerġa' nistaqsik u nsaqsi kif saqsejt il-Ministru l-bieraħ. Li huma tgħidu? X'inhuma l-kundizzjonijiet li ġew miksura? Dalwaqt? X'inhuma l-kundizzjonijiet li ġew miksura? Dan il-proċess jikkonċerna żewġ ftehim separati li permezz tagħhom il-Gvern se jikseb lura art fi Smart City li se tiġi allokata għal diversi inizjattivi fosthom ir-relokazzjoni tal-AUM minn Futiline u minn parti f'Bormla li kienet se tinbena. Fuq l-art fl-Smart City se jinbena wkoll il-kampus il-ġdid tal-ITS. Mal-AUM il-bidliet huma primarjament ibbażati fuq partit ta' art ma' oħra, filwaqt li fil-każ tal-Smart City il-Gvern qed jimpenja ruħu li jagħmel ċertu investiment li minnu tgawdi il-komunità kollha kemm hi. Fi Smart City l-ispazji miftuħa mistennija jiżdiedu.